Venture Capital Malta hija inizjattiva tal-Gvern li se tgħin lill-intrapriżi żgħar u medji u kumpaniji li għadhom jibdew biex isibu l-finanzjament li għandhom bżonn. Ħafna drabi dawn il-kumpaniji jew intrapriżi jsibu bibien magħluqa meta jiġu biex jiffinanzjaw l-ideat tagħhom. Venture Capital se tkun iffinanzjata mill-Malta Enterprise u mill-Malta Investment Management Company Limited, il-Mimcowl. Tkellimna mal-manager Stanley Mifsud. Din l-inizjattiva Venture Capital Malta għandha ħsieb li tara kif tagħmel biex flimkien ma' settur privat, mhux il-Gvern dirett, il-Gvern mhux se jkun hu li ħajinvesti, imma se jiffaċilita se jgħin biex is-settur privat, il-konsulenti privati immorru barra minn Malta jekk hemm bżonn, iħajru anke kumpaniji bħal dawn tal-Venture Capital jiġu Malta u mbagħad bis-saħħa nkunu nistgħu nipprovdu u ngħinu fil-finanzjament ta' kumpaniji ġodda, kumpaniji żgħar. Huwa spjega kif inizjattiva bħal din kienet diġà teżisti iżda ma sarfitx fi frott. Il-Gvern kien qed ikun hu li jipprova jara kif jagħmel biex jipprovdi l-finanzjament dirett. Allora kien qed ikun il-Gvern li jipprova jilbes iż-żarbun tal-investitur. Issa dana ħafna drabi ma ħadmux għaliex. Il-Gvern minnu nnifsu mhuwiex ir-rol tiegħu li jinvesti. Il-Gvern ma jaħsibx bl-istess mod bħalma jaħseb is-settur privat. Din l-inizjattiva d-differenza tagħha waħda. Il-Gvern mhux se jkun hu li jinvesti, il-Gvern se jgħin biex il-privat jitħajjar u jidħol u jinvesti dan kumpaniji. Iċ-chairperson tal-Malta Enterprise Mario Vella qal li din se tkun pjattaforma għall-investituri biex jgħinu kumpaniji ġodda. Il-Ministru tal-Ekonomija u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona qal li fil-budget għal din is-sena l-Gvern jeda skema ta' kreditu ta' taxxa u inċentivi li jammontaw għal €250,000. Dawn jistgħu jibbenefikaw minnhom investituri barranin li juru x-xewqa li jibdew f'Malta. Il-Malta Enterprise flimkien mal-Mimcowl se tkun qed ngħidu uffiċjalment barra minn Malta din l-inizjattiva f'konferenza f'Londra bil-għan li jkun attirat aktar investiment lejn pajjiżna.